Għall-ewwel darba fl-istorja il-popolazzjoni tal-Gżejjer Maltin qabżet in-nofs miljun. L-istatistika uffiċjali maħruġa l-ġimgħa turi li sal-aħħar tal-2019 il-popolazzjoni f'pajjiżna kienet ta' 514,564 persuna, żieda ta' 4% fuq is-sena ta' qabel. Iż-żgħażagħ taħt 18-il sena kienu jammontaw għal 16% tal-popolazzjoni, filwaqt li l-istess persentaġġ kien magħmul minn anzjani ta' età il fuq minn 65 sena. L-NSO jikkonferma illi fuq sena daħlu f'pajjiżna mal-20,300 barrani li 19,000 minnhom kienu barranin li ġew Malta biex jaħdmu jew persuni illi bbażaw il-familja tagħhom f'pajjiżna. Il-maġġoranza assoluta ta' dawn il-barranin, 12,535, huma persuni ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea. Fl-istess jum ħarġet ukoll statistika tal-Eurostat illi turi biċ-ċar kif Malta f'temp ta' sena kellna l-akbar żieda fil-popolazzjoni minn fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Dan wara li l-Gvern imbotta il-qudiem politika illi kienet ibbażata fuq l-importazzjoni tal-ħaddiema barranin sabiex ikabbar l-ekonomija. Bħalissa il-popolazzjoni tal-Unjoni Ewropea hija ta' kważi 448 miljun persuna, minħabba li issa l-fini tal-istatistika r-Renju Unit m'għadux inkluż u allura kien hemm tnaqqis ta' 12% meta kumparat mas-sena ta' qabel.